Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn in-naħa l-oħra tal-Baħar tal-Galilija jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warajh għax raw is-sinjali li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu tela' lejn l-għoljiet u qatem bil-qiegħda mad-dixxipli tiegħu. Kien qrib lejt il-festa tal-Lut. Ġesu refa' għajnejh lemaħ kottra ta' nies ġejja leh u qal lil Filippu: "Mnejn nixtru l-ħobż biex dawn ikollhom xi jieklu?" Dan qalulu biex jippruvah għaliex hu kien jaf x'sejjer jagħmel. Filippu jieġbu: 200 dinar ħobż ma jkunux biżżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftit. Wieħed mid-dixxipli tiegħu, Indri hu xmun Pietru, qallu: "Hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar. Imma dawn x'inhuma għal daqshekk nies?" U Ġesu qal: "Qegħdu n-nies bil-qiegħda." Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix. Għalhekk in-nies xi 5,000 raġel qagħdu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobżiet, ratti l-ħajr u qassamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħa kemm rid. Meta xebgħu, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: "Iġbru l-loqom li baqa' biex xejn ma jinħela." Marru jiġbruhom u mlew 12 qoffa bil-loqom li kien faddilhom in-nies mill-5 ħobżiet tax-xejr wara li kienu kielu. Għalhekk dawn in-nies meta raw dan is-sinjal li għamel Ġesu qalu: "Dan hu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja." Imma Ġesu meta ntebaħ li kienu ġejjin biex jieħduh bil-fors ħalli jagħmluh sultan, reġa' warrab waħdu lejn l-għoljiet. Il-kelma tal-mulej. Imma sabiħ il-verset li qrajna fis-Salm ta' dan 17 il-ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tatina. Dan il-ħadd se bdejna naqraw kapitlu sabiħ mill-Vanġelu ta' San Ġwan, għalkemm il-ħdud ta' din is-sena huma dedikati lil Vanġelu ta' San Mark li huwa Vanġelu qasir. Imma f'dawn il-ħdud li ġejjin se nagħmlu naqra break minn San Mark u naqraw biċċa kapitlu sabiħ ħafna, il-kapitlu 6 mill-Vanġelu ta' San Ġwan, li jibda propju bir-rakkont ta' Ġesu li kattar il-ħobż u l-ħut li joffrilu tifel u tema 5,000 raġel b'dak kull min kien hemm magħhom. In-nies oġbithom l-idea u ftakru f'dak li kien ġara lill profeta l-kbir Eliżew li għamel l-istess meta tema 100 raġel mitruħ b'20 ħobża tax-xejr. Ovvjament il-paragun hemm, imma fil-każ tar-rakkont tal-Vanġelu ta' San Ġwan Ġesu jitma' ħafna iżjed nies b'inqas ħobż. Tgħiduli imma dak mhux li ben Alla, forsi wkoll tgħallem xi trikk nej mingħand in-nanna Anna, min jaf. Għax in-nanniet għandhom dan id-don li jkattru l-ikel. Jiġi xi ħadd tal-arrieda, in-nanna qatt mhux se tgħidlek issa m'għandix, naqra ilma fil-brodu tirranġa u xi ftit chips taqlihom ukoll, dejjem ikun hemm għand in-nanna x'tiekol. In-nanniet talmu kmieni mingħand il-profeti u mingħand Ġesu kif ikattru l-ikel. Imma l-ikel li tant għandna bżonnu huwa wkoll sinjal ta' dak kollu
li f'ħajjitna jagħmlilna l-ġid, kollox bil-qies. Xemmi kelli jista' jagħmilek il-ħsara wkoll. Imma Ġesu offra ħobs u ħut. Kulħadd ħakemm ried. Nispera ma ħadux iżejjed għax kemm ried, mhux kemm kellu bżonn, kemm ried u baqa'. Ma dak huwa sinjal tal-abbundanza Alla meta inħalluh jaħdem u aħna ngħinuh ukoll ikattar, anzi jiftaħ idejh u jferraħna bil-ġid li jagħtina. Qalulu profeta ma mbagħad induna li jridu jagħmluh sultan. Ġesu dil ħaġa kienet tbeżżew tremendament. Ma rridx poter politiku, ma rridx ikun sultan ta' din id-dinja. Meta Pilatu mbagħad fil-ġimgħa l-kbira jistaqsi min sultan inti qed tgħidu. Imma s-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. U jaħrab. Għaliex irid jurihom li hu li ben ta' Alla irid jieħu ħsiebhom ħafna, imma mhux biex jaħkem fuqhom, imma biex ikun il-qaddej tagħhom. U dak iż-żmien is-sultan kien differenti. Għajnejn kulħadd iħarsu lejk mulej u int tagħtihom l-ikel f'waqtu. Inti ftaħ idek u xebba lil kulħadd bil-ġid. Kemm huma sbieħ dawn il-kliem tas-Salm 144. Għajnejn kulħadd iħarsu lejk mulej. Bħal għaddejja li tħares lejn id sitta jgħid is-Salm ukoll, biex kif tagħmilha sinjal tobdija. Imma aħna inħarsu lejn il-mulej għalu xu jiftaħ idejh ġenerożità kbira. Tgħiduli kif? Mhux permezz tiegħi u tiegħek. Xi ħaġa li jinsisti fuq għall-Papa Franġisku anke meta jitkellem fuq San Giuseppe, l-arus Aziz ta' Sittna Marija, ir-raġel tagħha. Jgħid il-missier ma ħax sib it-tifel billi qatt joqgħod jagħmel miraklu darbi u darba le, afda f'idej Giuseppi. Dak kellu jxammar il-kmiem u jsib minn fejn se jieklu bl-araq ta' ġbinu. Batlu San Giuseppe. Il-Madonna min kellha jgħinha, mhux omma. Anna. Min kellha jgħinha fis-saram li sabet ruħha? Jgħidilha ħassirhom Alla. Giuseppe ma jaf xejn, mhux biss ma għamel xejn, ma jaf xejn. Tħokk rasek tgħidlu kif jista' jkun. Immaġinawha tmur għand omma tgħidilha raqa xi ġrali ma'. U l-ferħ ta' Anna meta t-tifla kellha tifel. Isux biss li huwa li ben Alla, ejjew nifhmu l-ferħ tan-nanniet meta jaraw f'idejn uliedhom il-wild tagħhom u lied u liedek. Il-Papa jixtieq ħafna illum niftakru fil-ġid kollu li tagħna anke permezz tan-nanniet. U jixtieq ħafna li aħna nieħdu ħsiebhom. Anzi, illum aħna neħilsu mit-tpattija kollha ta' dnubietna jekk imqar nagħmlu telefonata il xi ħadd anzjan tgħidlilna n-nitti l-ġenna. Taf il xi ħadd anzjan ċempillu. Tgħidli dan daqshekk neħles mit-tpattija kollha ta' dnubieti, hekk irid il-Papa. Dik li jgħidula indulġenza plenarja imma mbagħad it-tpattija kollha ta' dnubietek il-Knisja teħilsek minnhom b'ħaġa żgħira. Min jista' jżur il xi ħadd anzjan b'mod speċjali n-nanniet ngħid li żgħażagħ li qed isegwuni l-tfal tkun ħaġa sabiħa ħafna.
Imma minħabba restrizzjonijiet u l-pandemija anke telefonata biżżejjed. Min għandu nannijiet m'għadhomx magħna jitlob għalihom. Dil-qudiesa nitolbu wkoll għan-nannijiet kollha. Kulħadd għandu nannijiet jista' jkun ma tafhomx, imma eżistew. Min għad għandu l-grazzja li n-nannijiet tiegħu ħajjin jgħidilhom grazzi. Grazzi. Kultant kemm aħna xħaħ din il-kelma. U anke kelma aħfilli ta' forsi iżjed jibsa. Aħfilli ma, aħfilli pa, aħfilli nan. Papa milux għal-kemm tkun ħaġa ta' swit il-qalb li mmur inżur l-anzili u ħaġa li jgħiduli ħadd ma jiġi jarani. Ħadd ma jiġi jarani. Kemm tkun ħaġa sabiħa li naħsbu fihom għaliex għandna bżonn l-erf tagħhom. Aħna għandna bżonn l-enerġija taż-żgħażagħ. Ġesu qalulu kif se nagħmlu? Għandna bżonn 200 jum xogħol biex nagħtuhom l-ikel daw li hawn. 200 jum xogħol, 200 dinar u 200 paga ta' 200 jum xogħol, 200 jum xogħol. Daqshekk kien il-kalkolu ma la jagħmluh biex jgħidulu biddel fehmtek. Ma qalilhom but insomma hawn tifel għandu 5 ħobżi 2 ħutiet. Ġesu dik l-offerta ċkejkna taż-żagħżugħ ikattar jimla jbierek. Imma wkoll jekk għandna bżonn l-offerta taż-żgħażagħ għandna bżonn l-erf tal-anzjani. Il-Papa għandu din ix-xbija sabiħa u nikkonkludi biha. Għandna bżonn nissaqajn twajba tajbin b'saħħithom taż-żgħażagħ. Imma r-ras għaqlija ta' min għadda l-ħajja u jaf xi ġarraf u xi sarraf. Għax inti tista' tiġri kemm tiġri, imma jekk għandek moħħ irrieħ tispiċċa ġo ħajt. Mentri b'saqajn tajba u ras għaqlija, il-Papa jgħid immorru aħjar. Nitolbu ħafna n-nanniet u jiena nifraħ magħkom intom eżis membri tal-parroċċa dedikata lin-nanna ta' Ġesu. Nerġa' ngħid mingħajr ma ninsew in-nannu il-San Ġoakkin. U nitolbu ħafna għall-familji kollha tagħna.